Il-Partit Nazzjonalista għadu ħaj u ma tlif l-ebda vot ta' fiduċja. Hekk qal il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija minuti biss wara li 56% tal-kunsilliera għażlu tiskatta tellieqa oħra għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma kienx hemm vot ta' sfiduċja. Kieku kien hemm vot ta' sfiduċja, effettivament kien ikun hemm immedjatament obbligu tiegħi li ninterpretah. Però fatwalment il-kunsilliera jingħataw option x'mistoqsija jixtiequ jibatu lit-tesserati. Mela mhux kwestjoni ta' vot ta' sfiduċja. Għalli għandu kull fiduċja fit-tesserati u tenna li se jerġa' jikkontesta għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. U approva jiġġustifika r-riżultat bil-qal il-kunsilliera għażlu kuntest miftuħ. Spjega li 3 snin ilu kien ingħata mandat biex iwettaq il-missjoni u li l-vot tagħhom ifisser ħafna. Għal jekk jintażel kap ġdid minn floku u se jirrispetta r-riżultat u jgħid li jaħdem iktar minn qatt qabel mal-persuna magħżula. Għal jekk jintażel mill-ġdid se jwettaq bidliet kbar li skontu ilhom jintalbu. Fil-ġranet li ġejjin Adrian Delija se jnied il-kampanja bl-isem ta' Mod ġdid b'nies ġodda, f'dik li hija indikazzjoni ċara li jekk jibqa' kap wara l-elezzjoni se jtiru l-irjus. Taħt lajta mod ġdid b'nies ġodda illi vera jemmnu u jħaddnu dan il-messaġġ. Fidejkom għandkom l-għażla dwar xi tridu. Partit Nazzjonalista tan-nies jew Partit Nazzjonalista tal-ftit. Fil-konferenza tal-aħbarijiet huwa tefa' botti u fetaħ attakk ġdid fuq il-fazzjoni li trid teqirdu u fakkar kif dawn provaw jneħħuh minn kap tal-oppożizzjoni iżda kienu żbaljati. Il-Grupp Parlamentari m'għandux l-obbligu u l-funzjoni li jelleġġi aw minħaseb li iva li għandu d-dritt li jeleġġi l-kap tal-oppożizzjoni. Mhux hekku. Kienu żbaljati, però iddirezzjonajnihom illi huma biss it-tesserati tagħna li jażlu il-kap tal-partit u mbagħad eventwalment il-kap tal-partit awtomatikament ikun il-kap tal-oppożizzjoni. F'attakk ieħor lejn il-fazzjoni tar-rebelli li jridu jeqirduh, Delija qal li dawk jagħmlu l-kampanji tagħhom ibbażati fuq il-gideb u l-kalunji. Mbagħad ovvjament dawk illi diġà qed juru illi l-interess tagħhom mhux il-partit imma huma infushom u jibbażaw anke l-kampanji tagħhom mhux fuq il-verità, it-tama, il-produttività, l-idejat u l-proposti, imma biss fuq il-gideb u l-kalunji, ċertament dawk ma jkunux qed jirrispecchjaw ir-ruħ tal-Partit Nazzjonalista.